Il-Knisja fakret il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni ta' 50 saċerdot, tifkira li saret permezz ta' qoddisa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' ta' saċerdoti li qed ifakru dan l-anniversarju uniku. Fiċ-ċelebrazzjoni li saret fil-Konkatedral ta' San Ġwan tfakkar il-mument meta fl-20 ta' Lulju tal-1974 l-Arċisqof ta' dak iż-żmien Monsinjur Mikiel Gonzi kien ordna 50 saċerdot. 38 mis-saċerdoti li ġew ordnati fl-1974 kienu preżenti għal din il-qudiesa u konċelebrawha fil-waqt li fakru fit-12 saċerdot li ġew ordnati magħhom li m'għadhomx magħna llum. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof tkellem dwar ir-relazzjoni speċjali li għandha l-Knisja mal-poplu u semma kif il-fidi vera tinbena fuq il-bażi ta' servizz ġenwin u d-dedikazzjoni. Ġesu kemm il-darba jinsisti wkoll fuq il-familjarità sana mhux possessiva mal-poplu li tiekol ma' min jilqak, li tilqa l-ikel li joffrilek, li jkollok b'xi mod stabilità emotiva li ġejja mis-servizz u mhux mill-possess, ġejja mill-lotja mhux mill-kilba għall-poter. L-Arċisqof esprima wkoll ix-xewqa tiegħu li l-Knisja tkompli tiġġedded u tissaħħaħ b'aktar vokazzjonijiet ġodda. Dan fil-waqt li esprima t-tama tiegħu li l-Knisja f'Malta terġa' tgħix mumenti bħal dawk ta' 50 sen ilu meta kienu ġew ordnati numru kbir ta' saċerdoti.